wis probabbli għandek minnhom jiġru fid-dar jew saħansitra f'xi kompartament tal-vettura. Skont stħarriġ tal-Eurobarometru f'Novembru li għadda 62% tal-Maltin huma favur li jitneħħew il-muniti ta' ċenteżmu u żewġ ċenteżmi ftit inqas mill-medja Ewropea ta' 66%. Fl-istess waqt, bosta urew xettiċiżmu li jitneħħija ta' dawn il-muniti tista' twassal għal żieda fil-prezzijiet. Il-muniti ta' ċenteżmu u żewġ ċenteżmi għandhom jitneħħew? Ġena sal-Belt Valletta biex nistaqsu lil popolin dwar eżatt x'jaħseb fuqha. Ħafna, għandi botta sekki. U l-portmoni jintela mill-ewwel bihom. Jiena l-aħjar jibqa' kollox kif inhu, kif suppost. Għalija person, dik hija l-opinjoni tiegħi. Ija, barra minn Malta fejn tmur ħafna f'postijiet m'għadhomx jeżistu, naqbel ħafna. Tantx għadhom jintużaw bajt iżvelt jitneħħew. Jiena li għal xejn qegħdin żejda. Taqbel kieku il-prezzijiet minflok kunu pereżempju 98-99 cents jiġu €1. Kemm sabiħa? Għamal ġifiret tolli l-ħajja inti. Elaine Lenzo, manager fil-Bank Ċentrali ta' Malta, ikkonfermat li t-tneħħija ta' dawn il-muniti qed tiġi konsidrata minħabba li tiswa aktar biex tinħadem minn kemm tiswa. Madankollu hija iċċarat li t-tneħħija tagħhom mhix kompitu tal-Bank Ċentrali. Nafu li mhumiex jiċċirkulaw effiċjenti, dan għaliex ħafna drabi ma jiġux depositati lura lejn il-Bank Ċentrali minn il-banek jiġbduhom, jagħtuhom lil supermarkets u lil ħwienet biex jużaw mal-bqija, però dawn ma jerġgħux jiġu ritornati lura lejn il-Bank Ċentrali. Problema oħra fuq dawn iż-żewġ muniti huwa li il-prezz tal-manufacturing ngħidulu huwa ogħla mill-face value, mill-valur tal-faċċata. Mela 1 cent jista' jiswa lill-Gvern ta' Malta 1 cent 5 pereżempju. Komplet tispjega li jekk tittieħed id-deċiżjoni li dawn il-muniti jitneħħew il-bank f'arranġament mal-banek kummerċjali jiġbor il-muniti u jbieħhom barra minn xtutna għal valur tal-metall tagħhom.